Rapporti qed jindikaw li numru ta' tranzazzjonijiet li għamel l-imprenditur Jorgen Fenech bl-użu tal-cryptocurrency qegħdin jiġu investigati mill-pulizija u mifhum li dan ix-xiri bil-muniti virtwali sar fuq dik li hija magħrufa bħala dark web, parti tal-internet illi tinżamm moħbija. Kollox l-investigaturi qed janalizzaw 5 wallets tal-Bitcoin illi kellu Jorgen Fenech, dan wara li fil-qorti fl-aħħar xhur kienet ħarġet informazzjoni dwar kif inxtara velenu qattil mid-dark web illi kien indirizzat bil-posta lejn it-torri ta' Portomaso. Intant tul il-jum komplet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Fenech, akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, fejn numru ta' persuni mill-qasam mediku taw ix-xhieda tagħhom, fosthom it-tabib Michael Spiteri, tabib tal-emerġenza f'Mater Dei. It-tabib Spiteri rakkonta kif meta wasal fil-bidnija dakinhar tal-isplużjoni kien ra karozza maħkuma totalment minn nirien. Waqt il-kompilazzjoni xed ukoll l-ex membru tal-korp tal-Pulizija Duncan Demek illi spjega li hu kellu x'jaqsam mal-investigazzjonijiet li minnhom ħareġ li persuna li toqgħod fil-viċinanzi tar-residenza ta' Caruana Galizia kienet innutat karozza bajda pparkjata. Demek qal li meta marru fil-post innutaw ċint imwaqqa u kien hemm żona fejn wieħed seta' josserva r-residenza tal-ġurnalista. Kien hemm ukoll loqma ta' sigarett u ttieħdu l-prekawzjonijiet sabiex din tiġi preservat għal aktar investigazzjonijiet. Fil-qorti kien ikkonfermat ukoll li Melvin Teuma se jkompli jixhed f'din il-kompilazzjoni nhar il-ħamis li ġej. Lejn l-aħħar tas-seduta ħareġ ukoll li kważi 4 snin wara l-assassinju kien biss issa li l-Pulizija talbet informazzjoni dwar l-użu tal-mobiles tal-ex kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar u ta' Edwin Brinkat magħruf bħala l-Ġojja. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent Keith Arno u l-Ispettur Kurt Zara. L-Avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija deru f'isem il-familja Caruana Galizia. L-Avukati Marion Camilleri, Gianluca Caruana Karen u Charles Merċiqa deru f'isem Jorgen Fenech.